tajtilhom għax ma taqbilx magħhom. Le? Assoluta, sa' kemm ikunu fuq it-tema. Jgħidu lek per eżempju tajt fuq iċ-ċogjument tiegħek ma kontx mistiedha tajtilhom. Dik irrelevanti. Dik irrelevanti. Inti ddeċidejt imma. Inti ddeċidejt li rilevanti u li se taqtalu. Hija irrelevanti. Għat-tema li jkolli frasi, naturalment. Inti wkoll intqajt mal-Papa. Iva. Intqajt mal-Papa. Naturalment. Ma nafx kif influenza ma nafx qed naraw ritratt ma' Papa Franċisku. Jiena naħseb dan il-Papa jirrappreżenta ta' bil-ħaq it-tagħlim ta' Kristu. Ħaġa li diversi papiet ma kienux jirrappreżentawhomx qed ngħid għal Ġwanni 23 jew Papa Ġwanni Pawlu 2. Imma f'dan il-Papa tara s-sempliċità u l-messaġġ li vera ridt itina Kristu. Misfortunatament f'ħafna saċerdoti anke lokali din ma tarahiex. Dan il-Papa għandu jkun eżempju ta' xi tfisser vera li tkun nisrani. Ħafna saċerdoti.